Fil-jiem li ġejjin se nkunu qed irresqu emenda. L-emenda hija konsegwenzjali għal każ u għal kawża li għandna pendenti bħalissa ta' Prudente. U għaliex għamed id-diskussjoni? Għamed id-diskussjoni għax nafu li ftit tal-ġimgħat jew xhur ilu kien hemm dal-każ li ġara ġewwa pajjiżna ta' Miss Prudente illi qajjem furur internazzjonali tista' tgħid. Jiġifieri Malta kienet fil-medja internazzjonali kollha raġunijiet ħżiena. U x'rajna? Rajna li teżisti prassi ġewwa Mater Dei, prassi li l-hemmhekk għal 20 ta' snin, illi tara li b'mod jew ieħor f'ċirkostanzi fejn it-tqala ikollha komplikazzjonijiet u tiġi preġudikata il-ħajja tal-omm, allura hemmhekk il-clinicians bejniethom jieħdu deċiżjoni u jitterminaw, imma meta tara id-dubji li kien hemm jekk hux legali u għandek avukati jgħidulek dil prassi hija legali, oħrajn jgħidulek li din hija prassi illi mhix ma tagħti ebda forma ta' protezzjoni lil clinicians li jieħdu dik id-deċiżjoni u allura b'diskussjonijiet mal-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna wkoll tħallna f'diskussjoni resqu ma stess emenda illi għad-diskussjoni tal-kabinett u l-emenda li se nkunu qed nagħmlu se tkun waħda illi tgħid illi meta għandek komplikazzjonijiet mediċi waqt tqala u saħħet l-omm jew ħajjet l-omm jitqiegħdu f'periklu, allura hemmhekk jekk it-tabib jieħu d-deċiżjoni li jwaqqaf it-tqala biex ma jipperikolax il-ħajja tal-omm, hemmhekk ma jkun espost tal-ebda proċeduri kriminali u naturalment l-omm prospettiva lanqas ma tkun espost tal-proċeduri kriminali. Dik l-emenda li se tkun qed irresqu fil-Parlament fil-jiem li ġejjin.